Il-Partit Laburista nieda l-Konferenza Ġenerali Annwali. Din is-sena l-Konferenza Ġenerali se toħroġ miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u titlaqqa wkoll fil-pjazzett tal-Irħula minn fost in-nies. Ħabbru dan il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef u s-Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali Lidja Bela. Konferenza li se titlaqqa ġimgħat qabel l-appuntament elettorali tal-25 ta' Mejju, meta l-poplu Malti se jkun imsejjaħ jivvota fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal il-Konferenza Ġenerali se tmur fil-pjazzett fost in-nies fil-qalba tan-nies għax irridu nkunu qrib il-komunitajiet tagħna. Daniel Mikallef żied li bħala partit irridu nkunu aħna li nixprunaw u ntellu d-diskussjonijiet fuq l-aġenda. Din hija parti minn katina ta' bidliet fil-Partit Laburista li 11 sena ilu ħadna d-deċiżjoni konxja bħala partit li niftħu l-partit beraħ għal kulħadd. U propju fil-snin li għaddew bil-mod il-konferenza bdiet tmur għand in-nies. Iżda din is-sena b'differenza li nkunu qed immorru aħna fil-pjazzett, mhux immorru ġo venue jew noqogħdu hawnhekk u nistennew li n-nies jiġu jipparteċipaw. Anke l-fatt li fis-snin li għaddew ftaħna parteċipazzjoni għall-pubbliku hija xi ħaġa li ta' min jinnota wkoll. Imma din is-sena ħammorru aħna f'nofs il-komunitajiet fil-qalba tan-nies u nistiednu n-nies sabiex jingħaqdu magħna. Is-Segretarju tal-Eżekuttiv Lidja Bela fissret kif temi bħal housing, l-IVF u s-sem tan-nisa fil-politika li kienu fuq l-aġenda tal-konferenzi ġenerali ta' snin li għaddew illum kollha huma parti mir-riformi li qed jippreżenta l-Gvern. Lidja Bela qalet li fost it-temi diskussi din is-sena hemm is-sem ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u l-lokalitajiet li rridu għal-għada. Il-konferenza se tara wkoll is-sem tal-imsieħba soċjali u persuni oħra. Bħalma ġara sena li għaddiet, se nitolbu li delegati tal-konferenza jieħdu rwol proattiv, jiġifieri nkunu rridu ninvolvu lid-delegati fid-diskussjonijiet illi jsiru se nistiednu l-imsieħba soċjali biex ukoll jipparteċipaw ħalli jkunu huma wkoll katalisti tal-bidla li qed jagħmel il-Gvern. Is-sena li għaddiet kellna konferenza fejn fiha iddiskutejna x'irridu naraw fil-pajjiż u jiena b'sodisfazzjon innotajt illum il-bidliet li implementa Gvern Laburista wara d-diskussjonijiet li ġew inizjati mill-Partit Laburista. Il-qofol tal-Konferenza Ġenerali se jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru fit-28 ta' April, diskors li jsir ftit jiem qabel l-appuntament importanti għal Maltin u Lawċin kollha fl-ewwel ta' Mejju fi Pjazza Kastilja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.